messaġġ id-dedikat għal-familja, il-familja qaddisa, il-familja tal-Mulej. Ejja nitolbu fl-imkien. Missi qaddis li ringrazzjawk ta' din il-kelma tiegħek, ringrazzjawk tal-imħabba tiegħek, li ringrazzjawk tal-ħnina u tal-Ispiritu Santu jellimna dejjem il-verità. Għatina id-dawl tiegħek Mulej biex nifmu il-prinċipji tas-selna tiegħek u kompli għallimna, kompli trasformana bil-kelma qaddisa tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Fi ktib ta' Ġenesi, morru fi ktib ta' Ġenesi mela, illum nixtieq nitkellem fuq il-familja. Jiġifieri familja, mara u raġel u tfal. Ikkalla jrid jekk għala xejn fil-ġimgħat li ġejjin, ħanitkellem ukoll fuq ir-rwol tar-raġel fi żwieġ, ir-rwol tal-mara fi żwieġ, ir-rwol tal-papa, ir-rwol tal-mama. Naħseb ħafna minnkom smajtuni ngħidha, jekk ma smajtux lili smajtu bosta predikaturi oħra u jekk intom taqraw il-Bibja tiġa midħla magħha din il-verità, imma Alla huwa Alla ta' familja. Hija l-idea ta' Alla li jrid familja. Alla dejjem kellu f'qalbu ix-xewqa li jkollu familja. Familja. Issa, f'xi meta kont għadni xi 5 snin ilu, kont ipplitkajt messaġġ u ħanuża daqsxejn informazzjoni minnu fejn l-Iskrittura tgħid li kif ħanaraw issa Ġenesi kapitlu 1 vers 26. Ejn naqrawha. Alla qal ħanamlu l-bniedem fuq il-bixbija u s-sura tagħna. Fuq ix-xbija u s-sura tagħna. U jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-ard. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu. Fuq ix-xbija Alla ħalqu raġel u mara ħalaqhom. U berikom u Alla qalilhom. Ħani għafem. Dan huwa di mhix skrittura li ħafna qatt ma semgħu, naħseb il-maġġoranza tal-Maltin anke minn ma qarax il-Bibja wkoll semgħu il-kelma. Imma ħanilkom aħwa. Meta inti siġra tibda dejjem miż-żerrija mill-pedament. Sewwa? Għalmenu jekk ma tkunx qlajta minn x'imkien ikun, imma fl-aħħar mill-aħħar xorta x'imkien kellha bidu. Il-bidu huwa li Alla ħalaq mara u raġel. Mux mara u mara, jew raġel u raġel, mara u raġel. Issa, tgħidli forsi għal xi wħud tgħidli ma mhux ovvja common sense. Believe it or not mhuwiex common sense iktar u iktar illum il-ġurnata f'dan iż-żmien. Hemm raġuni tant hija potenti li għaliex Alla ħalaqhom mara u raġel. Apparti, ejn nagħmlu ħansemmi għal ovvju, ippermettu li ħansemmi l-ovvju. Mara u mara qatt ma jistgħu jagħmlu tfal. Raġel u raġel qatt ma jistgħu jagħmlu tfal. Raġel waħdu qatt ma jista' jagħmel tfal. Mara waħda qatt ma jista' tagħmel tfal. Il-familja tibda moħħkom. Il-familja tibda minn Alla, raġel u mara. Min hemm tibda l-familja. Il-familja ma tibdix meta jkollok it-tfal. Il-familja tibda Alla, mara u raġel. Għal dawk li intom ma għandkomx tfal u ma intom miż-żewġa fi Kristu, intom familja. Amen? Dak huwa d-diżinn ta' Alla. Issa forsi Brussell ma toġbux. Forsi il-Parlament ta' Malta ma toġbux anqas. Imma Alla dik hija l-verità. U l-verità tal-Alla ma jbiddilha ħadd. Alleluja. Amen. Thank you, Jesus. Mela Alla ħalaqhom mara u raġel. Issa, meta inti tistudja il-kelma l-erq,
tal-kelma x'inhu mara u raġel, tibda tinduna kemm hu kattiv ix-xitan. Għaliex mingħajr mara u raġel ma jistax ikun hemm familja. Naf li f'sitwazzjoni f'pajjiż u f'dinja li tant saret antikristjana, kontra l-Bibja, jgħidlek illum il-ġurnata wkoll anke mhux bil-fors tista' tkunu erba' rġiel fl-istess dik ukoll familja. Le dak erba' rġiel mhux familja. Il-kelma familja tfisser hekk fid-definizzjoni tal-Alla. Issa nifhem li jista' jkunu membri differenti f'dik il-familja tista' tkun kbira, imma l-familja dejjem tkun hemm bil-fors dejjem tkun hemm mara u raġel biex tibda dik il-familja. Inkella qatt ma tibda. Issa jista' jmut wieħed minnhom, fl-aħħar mill-aħħar kollha jmutu, imma anke hekk imut wieħed minnhom minn x'imkien il-familja dejjem tibda minn bejn raġel u bejn mara. Bil-fors. Issa ħanidilkom isimgħu kemm sabiħa dik l-iskrittura. U għaliex hija importanti. Għaliex dan huwa importanti, għaliex dan huwa importanti anke fi żmien li qed ngħixu fl-2023. Il-kelma maskili, jiġifieri Alla għamilhom male, għax bl-Ingliż jgħidlek Alla għamilhom raġel u mara, għamilhom male and female. Il-kelma billudi hija l-kelma zakar, raġel. Kulħadd jgħid raġel, maskili, billudi hija l-kelma zakar. Moħħkom jekk iġġibilkom tbissima fuq wiċċkom ħabixa, no problem. Alla jridek titbissem u tkun kuntent. Imma l-kelma zakar tfisser timmarka. Timmarka. Il-kelma zakar bl-Ingliż hija tfisser to mark. To mark isa qed tittimbra. Jonkella, ismawna, jonkella immaġna inti għandek il-inkwatru u biex id-dender dak l-inkwatru sammart musmar mal-ħajt, dak zakar. Issa ġejja l-mara. Il-mara hija l-kelma naqab. Naqab, kulħadd jgħid, naqab. Li tfisser imtaqba, tippenetra, bl-Ingliż to puncture, to penetrate and to pierce. Mela raġel huwa li taqab u l-mara li tiġi imtaqba. Punctured, pierced. That's what it means, a woman and a man. Tidnejdilkom misteru ieħor kbir. Il-klim zakar bil-ludi u l-klim naqab jagħmlu parti mill-kelma Alla. Isem Alla jinkludi dawk li trifillut. Infatti, aħna l-Maltin, ovvjament għax il-Malti huwa semitiku u simili għall-Arbi f'ħafna kliem, l-Alla ngħidulu Alla. Immintom kollha tafu li Alla mhuwiex ismu, bħalma inti tgħid jiena raġel dak mhux ismi, isimni Gordon John Manġi, dak ismi. Imma il-pronom tiegħi huwa raġel. 100% raġel. U imma ma jisimnix raġel, jisimni Gordon. Alla ma jismux Alla, Alla jismu Jinu. Jonkella Jahwe. Issa, fl-aħħar mill-aħħar naf li hawn min jagħmel diskursati twal fuq x'ismu verament Alla u min jgħid li huwa Ġehova. Dak ma jfissirx li inti Jehovah's Witness, li jfisser huwa fil-kelma biex intom tifhmu kif ħareġ il-kelma Ġehova għalkemm m'għandix problema llum il-ġurnata li Alla jsejħulu Ġehova. Imma A, E, I, O, U fil-ludi ma jeżistux.
Allura inti biex jinqara, mhux faċli taqra jaħwe. Mhux faċli taqra. Nistema tqil biex taqra. Għaw min ukoll bil-ludi jaqra Yud Hej Vav Hej. Imma Yud Hej Vav Hej. May be nice, but għalik, kemm minnkom għandkom il-Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek kull idej. Toqgħodx tgħidlu Ġeħova, Yud Hej Vav Hej, Jaħwe, għidlu Abba, Missier, Daddy. Allura l-ikbar isem għalija bħala Kristjan mhux li qgħod nipprova nimpressjona lil Alla jiena tallem xi ħaġa bil-ludi. Qed tifhem għax xuħud jaħsbu li ħajimpressjona l-ewwel Alla kemm hu kapaċi jgħid ismi tajjeb da. Issa, tajjeb li titgħallem, imma jiena u inti Ġesu tagħna revelazzjoni ħafna ikbar minn Jaħwe. Li nsejħulu aħna li ġejna adottati u poġġa fina l-Ispirtu tal-Alla biex bekk aħna nistgħu nsejħulu Abba Messieh. Allura li l-Alla jiena ma noqgħodx ngħidlu Yud Hej Vav Hej, Almighty Jehovah. Tista' jekk trid, imma Ġesu ma jagħmilx hekk, Ġesu jgħidlek in l-Alla sejħlu Missierek. Okay? Infatti, it-tfal tiegħi meta jsejħuli, kif issejjaħli inti, Mikajas u Ġose? How do you call me? Lili, how do you call me? Da. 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 What else? Xikte. Papa. That for sure I am. I am a man. Biex jiċċajta, għandhom naqra sense of humor, which is good. Imma fl-axar mill-axar, jekk huma jafu li huwa disrispettanti li jekk li jgħidu li Gordon. Mhux hekk tissabelli ismi? Ma ke? Daddy, papa, da. Imma ħadd iktar ma jgħid li daddy, pa. Għax hemm relazzjoni ta' missier u wibbe. Aħna għandna missier u intom u liedu. Imma xi ħaġa tal-għaġeb, il-kelma Zakar u l-kelma Naqab tagħmel parti mill-isem ta' Jaħwe. Moħħkom hawn issa ara ġejja powerful revelation. Il-Bibja tgħidlek lir-raġel u lill-mara għamilhom fi xbija tiegħu. Neħħi r-raġel u poġġi mara u tikkorrompi l-xbija tal-Alla. Neħħi l-mara u poġġi raġel ieħor, tikkorrompi l-xbija tal-Alla. U l-familja kaput. Mhux kulħadd, mhux it-torta kulħadd li jkun ġej minn familja mkisra. Imma jekk aħna rridu jekk intom il-lejla li ħad iddedikaw il-lulidkom, trid tifhem ir-rwol ta' Naqab u trid tifhem ir-rwol ta' Zakar. Issa, ħantikom oħra. Intom mhux biss raġel u mara, intom li l-lejla ġejtu biex tiddedikaw il-lulidkom bħalma Sara fl-ewwel Samwel iddedikat il-bina fit-tempju. Bħalma Marija om Sidna Ġesu Kristu iddedikat il-Ġesu fit-tempju. Aħna, il-Kristjani, niddedikaw il-lulidna lil-mulej fit-tempju, fil-ġemma. Ma tagħmilx differenza jekk tintaqgħax ġo katedral, ġo binja, ġo hotel, imma fil-ġemma tal-mulej. Okay? Imma l-importanti hija li aħna l-lulidna niddedikawhom lil-mulej. U meta niddedikawhom il-mulej, inti tittifhem il-lejla ħanamlu talba speċjali għal dawk li intom ħad iddedikaw il-lulidkom u dawk li intkom xi darba jkollkom ulid jew nkella anke għandkom ulidkom li forsi m'għadhomx babies, x'sorta tistgħu tiddedikaw din għidu dit-talba magħna l-lejla. Intom li intom fuq il-YouTube, Facebook u televiżjoni. Meta jekk inti trid tara
familji sodi, ċivilizzazzjoni b'saħħitha, pajjiż b'saħħtu, bil-fors trid tallem, ma tistax tisforza lil ħadd, imma trid tallem li familja u nazzjon b'saħħtu jiġi magħmul meta ir-raġel jagħmel il-wol ta' raġel pur papa u meta l-mara tagħmel wol ta' mami ta' mama. Mhux ta' mara tagħmilha tal-mama jew tal-papa. U laqqas ta' xi papa, xi raġel jipprova jagħmel wol tal-mami, dik hija fajne Alla. Perverżjoni u twistjar u l-imaġġ tal-Alla issa ġie kalpestat. Ejla Aziz, pupu. Ejla pupu. Ejla qalbi, ejla. Sem jismu? Simeon. Ejla sabiħ. Kemm hu sabiħ? Qalbi. Kemm hu ħelu? Pupu. F'Simeon, ovvjament mill-lat bioloġiku ma ġiex minn missieru biss, ġie wkoll minn omm. Issa, meta int għandek tifel, jew tifla, kien hemm il-parti tal-omm u l-parti tar-raġel tal-missier biex dat tifel ikun dak kollu li Alla ħalqu biex ikun. Sa kull tifel u tifla hemm eċċezzjonijiet fejn meta ngħidlek meta l-omm jew il-missier ikunu mietu. Jew inkella hemm eċċezzjonijiet fejn l-omm jew il-missier sfortunatament iddivorzjaw u sseparaw. Sewwa ikun hemm ħafna min ibagħat l-iktar. Jisi? U mingħajr ma nafu, ħafna tmexxijiet fid-dinja qed jikkontribwixxu u jisponsorjaw l-aġenda ta' Satana biex ikomplu jkissru s-soċjetà u t-tfal. Is-sisbaħ f'pajjiżna jridu jgħidu lil dat tifel jekk tħossok gell intuk l-ormoni jew ħawaqfulek xi hormone blockers. Ħalli għadha tibda tgħid li inti gell. Dat tifel jista' tgħidlu d-dinja kollha gell għax boj ħajibqa'. Boj minn fuq s'isfel minn ġewwa l-barra. Issa, jekk ikun hemm tifel jew tifla li titħawwad jew kollha feelings li jitħawdu u hemm turrun raġuni għaliex persuna tista' titħawwad, ma ssirx dak inti it-taħwit li għaddej minnu, xorta tibqa' raġel. Aħna bil-Malti għandna proverbju. Il-ħanżir taqtalu dembu. Jibqa' ħanżir qalbi. Ir-raġel taqtalu dembu. Jiġi raġel mingħajr demb. Imma xorta raġel jibqa' jsejja. Amen. U intom fimtuni sew. Ciao qalbi. Mur mabi. Thank you. Għatuħ ċabxipa. Allura, ismawni, ara kemm hu kattiv l-għadu. U intom li tissejħu Alla kattolċi, protestanti, evangeliċi, intom tidu tkomplu tixxandru xejn Alla il-Kristjaneżmu. Mhux qiegħed hemmhekk biex inkunu politically correct. We are here to be biblically correct. We're not trying to please anyone. We are only pleasing God. If you don't like it, bye. U menix ħan iġġojnja mal-konfużjoni ta' moħħok. Amen? Amen. Però ħalli nkunu gracious, grazzjużi. Illum il-ġurnata, jekk intom tinnominaw, ġenerazzjoni ilu, ħantikom xi ħaġa, ħankellimkom bħala missier ma familtu. Ġenerazzjoni ilu, Malta ġiet esposta għal daycares. Daycare, child daycares. Għanna ruxmata mamajiet li laqqas jafu minn huwa li jidhom ma jafuhomx.
Għandhom ħafna papajiet, aħna l-lum nejxu f'ġenerazzjoni li hija l-iktar mod normali li tkun poġġut tagħmel it-tfal, tiġġieled, u mbagħad wara ftit snin terġa' tpoġġi mġaħat ieħor, terġa' tagħmel it-tfal, tiġġieled u mbagħad ismawni. Għal kull azzjoni hemm reazzjoni. Għal kull deċiżjoni hemm konsegwenza. Illum qed naraw il-konsegwenza ta' ħafna tfal li għandhom problemi, challenges ta' identitajiet. Għaliex? Għax il-papa, ir-rwol ta' papa ġo fihom ma rawx. Ir-rwol tal-mama ma rawiex. Allura jena x'jiena? Jiena feri. Għad inħossni feri. Tistgħu tagħmlu għamin. Kemm hawn minnkom xi darba meta kontu għadkom tfal ħassejtukom Superman? Jiena kontu ħossi Superman. Kemm hawn minnkom ħassejtukom Spider-Man? Jissi, illum ngħixu f'ġurnata jekk tħossok Spider-Man, forsi Spider-Man. Kemm hawn minnkom xi darba ħassejtukom xadina? Għal xi ħud għadek xadina. Jekk inti xadina, ot attent ma mhux jaħsbu ħarbirtilhom mizzu ta' Monte Cristo. Kemm minnkom ħassejtukom xi ħaġa oħra? Prinċipessa tgħix ġo kastell. That's right. It-tfal faċli tbellalhom li trid. U jekk inti tkun korrot, perversjat, titwistjat u mimblixjaten, ħadbellalhom dak li d-demonju jrid. U dan għaliex? Għax hemm aġenda tad-demonju li jrid ikisser il-familja. Imma meta inti tiġi lejn Kristu, Ġesu jibda jerġa' jirrestawra il-familja. Għalhekk aħna nirringrazzjaw il-Alla. Dil-ġimgħa kelli testimonianza u dal-waqt ikolkom waħda bomba toħroġ pubbliku. Ta' familja li Alla irrestawra fejn kienet tidher xi ħaġa impossibbli. Kemm minnkom intom li din hawnhekk preżenti hawn li inti il-moment li jersaqt lejn Ġesu Kristu iż-żwieġ tiegħek ġie restawrat, il-familja tiegħek ġiet irrestawrata, u jdejkom kunu onesti. 1, 2, 3, 4, 5, 5 familji, 6, 7, 6 familji. Meta daw? Meta ġew lura lejn il-Kreatur li krejhom biex ikunu mara u raġel, missier u om, biex l-lulidhom ituhom dak li x-xitan xi darba serqilhom. Amen? Għaw xi ħadd iħossu skomdu? Minix ħanbiddel il-konverzazzjoni. Hawnhekk Knisja Kristjana u xejn Kristu jott. L-opinjoni tiegħi u tiegħek 0. Amen. Allura il-familja li ħala Alla li x-xitan ilu jagħmel min kollox mill-bidu tal-kreazzjoni biex ikissirha, meta tara familja sana, meta tara mara om topera bħala om talla. Boys. Meta tara raġel jopera bħal missier talla, jirabbu lil ulidhom taf x'qed taraw? Qed taraw il-manifestazzjoni ta' ġbija ta' Alla. U x'għamilna llum? Ikkontribwixxejna mal-pjan u l-iskema tad-demonju. U għedna mhux problema. Kemm hi problema?
Illum is-soċjetà ħafna minnkom tafu. It-tifrik żdied bla rażan. Ġesu xorta jibqa' risposta għal ħajja tal-lum. Ġesu xorta jibqa' risposta għal żwieġ tiegħek. Ġesu xorta jibqa' risposta għal kif għandek trabbilu li jidek. Għal dawk li intom tgħid li jiena issa ħin nisseparat, it-tfal tiegħi x'imkien ieħor jew il-raġel tiegħi jew it-tfal tar-raġel tiegħu ma jgħixux flimkien. Almenu għamel milli tista' li tagħtuhom il-Ġesu biex tagħtuhom lura l-identità li x-xitan ġie jisraqilhom. Aħwa, waħda mill-akbar problemi li ħakmet id-dinja llum il-ġurnata, taf x'inhi? It is kriżi ta' identità. That's one of the biggest problems in the world today. Kriżi ta' identità. U mingħajr l-awtur tal-ħajja f'ħajtek, inti tibqa' fi kriżi ta' identità. U jekk jiena ma nafx li jiena raġel, u jien suppost ngħix ta' raġel, u jekk jien inħoss xi ħaġa foreign ma naċċettajiex għax jiena raġel, sewwa allura jien nissaħħaħ fl-erja fejn naf li jiena ġejt imwieled u msejjaħ biex inkun. Mhux nakkomoda ħsibiet. Isimgħuni, ċertu affarijiet li qed jiġu malma fl-iskejjel illum sa madwar 5 snin ilu jew mhux ħafna iktar minn hekk, kien jiġi ikkonsidrat abbuż fuq it-tfal. Kontu tafu intom? Taf li inti sa ftit snin ilu, mhux ħafna da, ftit inqas minn 10 snin. Jekk inti kontur it-tfal xi tip ta' film sesswali jew tkellimu fuq sesswali, kienu jiġu social workers iwissuk u jaħdulek it-tfal. Illum is-social workers jiġu jgħidulek it-tifla tgħid li hija tifel. Ara x'taħwit minn l-infeq. Dak li sa inqas minn 10 snin ilu kien jissejjaħ abbuż, illum qed nagħmluh edukazzjoni. Għaliex ma rridux noffendu lil feelings ta' xi ħadd. Jiena nħossni il-Prim Ministru lejla. Infatti anke l-bieraħ ħassejtni hekk, u għada ħanħossni hekk ukoll. Jien il-Prim Ministru ta' Malta. That's it. I am the Minister of the Gospel of Malta. Imma ħija kremmen. Għattif mux taħwi. Għax nħossa malekki. Fejn huma l-prinċipji tas-saltna? Fejn huma l-prinċipji li għamlu familja soda? U għadna ma semmejniex l-influenza tad-demonju. Intom, għaw xi ħadd li ma jemminx fid-demonju? Int ma temminx fid-demonju? Ma temminx fid-demonju int? Le, kemm minnkom temnu fid-demonju? Jiena nemmen fid-demonju. Jekk inti daqra l-Bibja bil-forsi temmen fid-demonju jeżisti. U jaqbillek temmen li jeżisti vera, u jaqbillek li temmen vera li qed jopera u qed jaħdem full time. Issa, nemmen fid-demonju nfessix li nadura lid-demonju, dawk huma żewġ affarijiet totalment differenti. Jiġifieri nemmen li vera jeżisti u vera qed jaħdem illum bil-liċenzja u jpoġġuh fil-Dipartiment tal-Edukazzjoni f'Malta. U Kastilja. Kemm minnkom tħobbu l-verità? Tħobba l-verità? Il-verità Alla qatt ma qal li hija komda, imma l-verità li teħilsek. Jisi meta inti tmur għand tabib, u probabbli ħajtik xi mediċina li mhix ħad inti hemm tajjeb, imma taf li dik il-mediċina għandek bżonna u toħodha biex tfiq. Il-verità l-istess. Il-verità l-istess. U intom tkunu tafu l-verità u l-verità teħliskom.
Meta li Alla janfoħ fil-bniedem, Alla jagħti lill-bniedem id-DNA spiritwali tiegħu biex jitimbena familja. Alla kulħadd jgħid Alla u Alla ta' familja. Alla dejjem juża familji biex ibiddel nazzjonijiet. Kont tafa din? Alla ismawni. Jekk intom tisimgħu taqraw l-iskrittura li xi ħaġa li jekk inti tissejħ Kristjan għandek tagħmel, Alla sejjaħ meta Alla kien ħajara id-dinja x'għamel? Alla għażel familja. Il-Noa u l-familja tiegħu. Għal dawk li qed taraw dal-programm, ħafna forsi jgħidu ma naħsibx li qatt ħaterġa' ssir dik, ħanfakkarkom. Kontu tafu li fi żmien Noa, kontu għaw xaħat minnkom, jekk xaħat smajtuni u tiftakru tiftakru issa. Imma xaħat minnkom tiftakru kemm kien hawn nies madwar fi żmien Noa? Kontu tafu kemm kien hawn nies dak iż-żmien? Aqtaw għatu ċifra. Taf li jikkalkulaw li kien hawn madwar 10 biljun ruħ fid-dinja. Iktar miljaw fid-dinja bħalissa. U Alla qeret id-dinja u ħallesha biss lil 8. Dak Alla li jiena u inti nsejħulu missier, ta' Sidna Ġesu Kristu. Illum il-ġurnata nemmen li ħajkun hawn iktar minn 8 li jsalvaw. Just make sure li inti tkun wieħed minnu. Alla għażel il-Noa u l-Bibja tgħidlek fil-ktieb ta' Ġenesis 7:1 Alla sab il-Noa bħala raġel ġust u salva lil Noa u lill-familja tiegħu. Eżis missier u omm moħħkom hawn. Jekk inti tkun raġel talla jew inti omm tkun mara talla minħabba fik il-familja tiegħek tiġi salvata. Kont taf? Kont taf li bħabba fik għax inti tkun vera talla il-familja tiegħek kollha salva? Issa. Ma jfissirx jekk inti jgħinna mill-mod jiena raġel tal-mulej, nħobb il-Alla u forsi l-mara tiegħi ma tiġi taf bi Kristu. Alla li qiegħda fl-ewwel Korinti kapitlu 7 iqaddes il-marti biex uliedi jkunu qaddisa x'inkella l-Bibja tgħidlek jgħidlek ikunu bawla. Ikunu mesħuta. Jekk ma temnunix hemm mara narawha. L-ewwel Korintin 7 morru. L-ewwel Korintin 7. Qed tieħdu pjaċir? Alleluja. Għaw xi ħadd hekk għandu xi mistoqsija lejla mhux għax ħadd tistaqsija li issa, ma fil-kost staqsija li wara. Għaw xi ħadd għandu mistoqsija? Kollox qed tifhmu? Praise God, hallelujah. That's another miracle by itself. L-ewwel Korintin kapitlu 7, vers 9 isimgħuha. Ara xejt il-mulej. Jekk mela lill-oħrajn ngħidulhom jien mhux il-mulej, jekk wieħed mill-aħwa għandu martu ma temminx fi Kristu ġifieri, u hi joġġobha tagħmmar miegħu. Ġifieri tagħmmar miegħu minn sanati. Mhux poġġu ta' miegħu, jiġifieri miż-żewġi. Tagħmmar miegħu jekk il-kelma miegħu, tagħmmar miegħu, mhux jiġifieri għax tagħmel istess biss miegħu. X'inti fl-iskrittura tgħidlek ftit qabel tgħidlek kif versaqtu lejn Kristu, għaqdu li Kristu kif intom, jiġifieri once isibtu Kristu mbagħad komplu minn hinn, tipprovax issewwu tal-passat għadda. Anyway, mela jekk ħanamluha bil-kontra, ħalli tifhmuni. Mela l-mara tiegħi mara Alla u iżżewwiġna ma konniex nafu ċertu affarijiet, ma kienx taf li ċertu affarijiet, ma kienx taf li bħala mara Kristjana ma tistax iżżewwiġni lili, imma once li żewweġt issa l-mulej jgħidlek issa żewwiġt. Dik tiftaħ another big can of worms. Imma ħanibqu jagħmel issa. Imma jiena bħala żewġa nibqa' nagħmar magħha ġifieri fid-dmirijiet ta' raġel. Ġifieri bħal ħafna rġiel imorru għax-xogħol, inġib il-paga, nħossib it-tfal tagħna. Imma toqgħodx kellimni fuq Ġesu river of love, ġbin, ara għamel li trid, imma li ma rridx naf dal-Ġesu tiegħek. Għalija dak huma kollha ħmerijiet. Il-mara titkompli tgħix il-ħajja tagħha Kristjana. Li ma tistax titlaqni għax minix Kristjan. Biex hekk ara x'jiġri. Ara x'jiġri.
m'għandix mela jitammar miegħu m'għandux jitlaqa. U l-mara jekk għandha żewġa ma jemminx, qed nitkellmu żwieġ, u dan jogħġbu jammar magħha, ma għandix titilqu. Mela jekk inti llum ersaqt lejn Kristu inti min inti. U r-raġel tiegħek jew il-mara tiegħek ma jridx jaf b'Ġesu tiegħek, ma tistax titilqu. Once li għax intom miżewġin, mhux għax poġġew tistorja oħra. You cannot divorce, ġi ma tistax. Eżatt, ġifieri din il-kelma għal miżewġin mhux għal dawk li qed jgħaddu good time. Imma mbagħad jgħidlek hekk isimgħuha. Ir-raġel li ma jemminx jitqaddes permezz ta' martu. Ma jfissirx li ġabet li f'daqqa waħda għaddis bir-raġġiera. Jiġifieri li qed tagħmilli pjaċir Marti ta' Kristu. Li qed qaddisni qed tikkonsagrani u l-barkiet li qed jiġu fuqha qed ingawdihom minn ukoll. Il-barkiet li qed attira fuq familtna qed ingawdihom minn ukoll. Sewwa, jekk Alla jrid jipproteġġi lil Marti għax jiena żewġa nidħol fil-benefiċċji tal-protezzjoni. Da bħal meta għandek health insurance. Ħafna mill-health insurance jgħidu tista' jkopri lilek u l-mara tiegħek pereżempju. Sewwa, għax intom miż-żewġin, jew tkopri lilek u l-lidek. Alla tgħidlek għandek tip ta' protezzjoni, tip ta' insurance, jekk inti miż-żewweġ ma' raġel, jekk inti mara, jew ma' mara jekk inti raġel, li jekk intom fi żwieġ għandu ċertu benefiċċji. Imma jekk ma jaċċettax il-Kristu, xorta jmur l-infer. Jew ma taċċettax li Ġesu Kristu, xorta qed tmur l-infer. Imma sakemm għadha fuq din l-art, hemm barkiet li jitgawdi minnu. U din narawha fil-Bibja. N-nistalla fit-Testament il-qadim kienu jgawdu mill-barkiet li kellhom in-nistalla imma mhux bil-fors dejjem saru lupt. Setgħu baqgħu nisa anzi ħafna drabi anke jadoraw l-tfolot. Ma nafx kemm tista' tgħix fil-ġenna tal-art meta għandek il xi ħadtek, imma lek kien jgħidulhom Alla tiżżewġux ma' nisa tal-barranin, iżżewġu nies fil-fejdi. U hekk Kristu jgħid hawnhekk, jgħid jekk inti mara Kristjana single, jew raġel Kristjan single iżżewweġ biss mara Alla jew raġel Alla sekk affixta kompli għarbilla, kompli affiġew kula. Imma in the meantime, itlob għal żewġek. Ħalli jaħbad rasu ma' blata. Itlob għal martek. Għax it-talb tiegħek qed tqaddes il-martek. ħatiftaħ moħħa, ħatara lill-Kristu ħalli salva. Jiġifieri dawk in-nisa li għadhom mhumiex Alla u għandhom raġel tal-mulej, jew bil-kontra, għandhom ħafna iktar ċans biex jersqu lejn il-mulej. Imma parti minn hekk ukoll jgħidlek li uliedkom isimgħu għadin. U l-mara li ma temminx tqaddes b'ħuha, inkella uliedkom ikunu mnifsa, iżda issa huma qaddisin. Mela anka li kienu kieku jina l-raġel Alla u l-mara tiegħi mhix Alla, uliedi xorta mill-barkit Alla jiġi fuq uliedi. Ma jfissirx li ħajsalvaw bil-fors. Imma jfisser li uliedi għandhom ċans kbir li jiena bħala raġel Alla ngħix qudiemhom bħala raġel Alla. Ħalli jersqu lejn Kristu, ara x'ċans għandhom jisimgħu l-Vanġelu. Jekk inti mara Alla u għandek raġel tiegħek mhux Alla, imma ara x'ċans għandu żewġek u inti tqazzu kontinwament bħajtek bit-talb tiegħek qed tbirku Alla xorta tibirku għax qed jisma' t-talb tiegħek. Għax kull ma titolbu f'ismi Ġesu Kristu jgħidlek nagħtihulkom. Aħseb wara dak il-persuna li inti f'patt miegħu. Amen? Mela intom li intom miż-żewġin u raġel tiegħek jew il-mara tiegħek mhumiex fil-mulej, itlob għalihom itolbu lill-mulej jgħidihom revelazzjoni ħollhomhom dil-ġimgħa kelli testimonjanza mhux ħanejdilkom għalissa, imma grazzi mulej ta' mara li telqet il-żewġa bulieda u tlabna l-jom il-ċampilli lura dar-raġel alleluja u għallu pastor il-mara kellha ħolma mill-mulej u għajt li ġejja lura bit-tfal. Let me tell you something, all of you women and men, God knows your address. Amen? Kemm għandna Alla kbir. U kemm hu ħaj. Taf kemm din stema t-talb tagħkom intom. Intom li intom Alla vera, mhux tar-reliġjon, ta' Alla. Taf li t-talb tiegħek ibiddel dak kollu titlob. Mela ħajlkom testimonjanza oħra bomba. Il-biraħ Alla tani rivelazzjoni tal-bliħ. Mhux għax qatt ma kont nafa qabel, imma reġgħet saret friska. Mela l-biraħ xi ħadd iċempilli fuq it-telefon.
U bdiet tgħidli dil-mara li għandha tifla qed tiġi turmentata mid-demonji. U bdiet tgħidli affarijiet oħrajn li ma nistax ngħidhom fuq hawnhekk. U dak il-ħin l-Ispirtu tal-laqa minn ġo fija, issa jiena qiegħed raħal u huma qegħdin raħola. Ġifieri l-għamil sejthom, l-għamiltilhom terapija, xejn. Halleluja. Xejn, qassajt narhom, xejn. Bdejt titkellem ma' dit fajla. Talbet miegħi biex tiskonsagra ħajjita lil Ġesu Kristu, dit fajla. Tat ħajjita l Ġesu, qed tilha inżel għall-kub tgħid fejn inti. U bdejt nenveżiġġija jiena fl-ispirtu tiegħi x'qed jiġri. U kif bdejt nitlob għaliha biex tidħeles mid-demonju, id-demonju beda jitkellem minn ġo fija, jwersa u jimmanifesta minn fuq it-telefon. U meta titlob li l-anġli jmorru magħha u tlob tin-nar talla kontra dawk id-demonju, bdiet twersa u timmanifesta u ma bdiet tgħidli Pastor, it-tifla tiegħi qed tinħeles, halleluja, qed nitlob miegħek issa stess. Qed tillistra minn kemm jaħdem it-talb. Alla jisma' talb tal-poplu tiegħu. Halleluja, itolbu Maltin u għaw xejn. Halleluja. Itolbu. Li tiġi għaw. Għandek barka kbira, hawnhekk tiġi taħt dilka tal-Ispirtu Santu. Hawnhekk inti meta tiġi hawnhekk tidħol taħt dilka apostolika tal-qawwa tal-Ispirtu Santu. Issa ma jekk għadek ma kellekx ċans tiġi hawnhekk xorta fejn inti, nista' nitlob għalik u Alla jmissek fejn inti. Daqshekk hija potenti l-qawwa tagħna. Għax Alla huwa bla limiti, l-Alla li naqla jiena ma nsakrux ġo kaxxa, Alla li naqdi jiena huwa l-Alla li jżomm l-univers fit waħda. Halleluja! Jesus! Shout Jesus! Halleluja! Alla sejjaħ il-Noa u l-familja. Alla sejjaħ il-Abram u l-familja aħna tafx li sejħu u liet Abram. Izak u Ġakob, Alla x'għamel? Alla ġab il-pattiju permezz ta' familja. Qaddisa. Meta Alla qajjem il-Mosè, Alla ħeles permezz ta' Mosè, ta' ħuh u ta' oħtu u l-mara tiegħu Sifora, ħariġhom minn l-art tal-Jasar permezz ta' familja. Jista' jkun il-familja tiegħek tbiddel dan nazzjon. Kull ma jrid ikollok huwa l-Alla mija. Għax għal-Alla xejn huwa impossibbli. Halleluja. Meta Alla ħareġ lill-poplu tiegħu minn taħt ġuħ. Kienet imutu bil-ġuħ u l-poplu kollu ta' Iżrael, ta' Joseph. Tiftakru Joseph? Permezz ta' Joseph, Alla ħeles l-Iżrael kollha permezz ta' Joseph. U l-familja ta' Joseph. Il-poplu kollu ta' Izrael salva. Jista' jkun li Alla jrid isalva l-poplu kollu ta' Malta għawdex permezz ta' din il-familja. Kulħadd jgħid jiena l-familja t'Alla. Jiena l-familja fi Kristu Ġesu. Permezz ta' din il-familja Malta jkompli tiġi preservata mill-ġudizzji u mill-ħakma tal-għadu. Jien il-familja t'Alla fi Kristu Ġesu u Malta għawdex is-salva permezz tiegħi tal-familja fi Kristu Ġesu. Halleluja, għaliex ma tiġin? Ridek tgħidha, ejda! Mela ejda ħanisimek. Amen. Qed jieħdu pjaċira ħwa. Praise Jesus, halleluja. Gloria lil Mulej. Amen. Anka meta niġu għal-ministeri, per eżempju, ħansemmi Rejma. Rejma beda minn raġel, mbagħad il-mara tiegħu Orita Hagen. Illum il-ġurnata Rejmas u ministeri inkluż anki kbar minn Rejma stess li ħarġu minn Rejma jokkupaw id-dinja kollha. Taf li kuljum tiftaħ x'imkien fid-dinja knisja Rejma intu? Dik hija l-legacy li inti u jiena parti minnha. X'imkien fid-dinja kuljum tibda knisja ġdida Rejma. U minn fejn beda da kollu? Minn familja t'Alla. Għax bdew l-Alla. Għax Alla qallu iridek tmur Oklahoma, Broken Arrow. Qallu broken who? Broken what? Minn hemm din.
illum intom familja fi Kristu. Eluf oħra bħalkom li mhux qiegħdin hawnhekk huma parti mill-familja ta' Kristu. Għax Alla għażel familja. L-ewwel beda minn ommi u missieri u tella wildan il-tfajjel x'kejken ħelu. Fisem ġes Kristu, ma desxraq xejn Jesus name. Imma vera, għax Alla dejjem jażel familja. Amen? Ħankellim ilkom issa missierijiet. Għażis missier, papa, int fejn int, f'liema kwalinkwa sitwazzjoni int. Involvi ruħek ma' ulidek. Involvi ruħek ma' martek, mhux fis-sodda biss. Itlob! Bil-ħaqiva, suppost nitolbux. Intu rajt. It-talb ibiddel kollox. Li kieku Alla kellu jiftaħ is-separju jgħidlek ibnitlu parħa ħajġri. Il-Bibja tgħidlek it-talb tal-bniedem ġust magħmul bil-ħerqa jipproduċi qawwa tremenda. Il-bieraħ kelli testimonjanza ħajja fuq telefon ma' qasaf ma' min titkellem wiċċ b'wiċċ. Imma naf li sound waves taħleħni li kienu ordnati u midluka bil-qawwa tal-Ispiritu Santu xi ħadd beda jinħeles mid-demonju biha. Dik hija l-qawwa li l-Bibja tgħidlek, dil-qawwa it-talb li huwa magħmul bil-ħelqa minn bniedem ġust jipproduċi qawwa tremenda li tirrekrea mirakli. Meta ma tiġix għat-talb x'intom tagħmlu ħasra. Meta ma nitolbux x'aħna nagħmlu. Nisa, mamajiet, involvi ruħek ma' ulidek mhux issajja l-lom biss u do taħsilhom iħwejjeġ. Poġġi bil-qiegħda itlob ma' ulidek. Għallimhom, kellimhom ċaru tont. Għax qabli dak li inti titkellimhom fuqu qabli l-iskola min jaf kemm ilhom jisimgħu erażijiet fuqu madwaru. Hemm mod u mod kif tkellimhom. Għatta ħin magħhom. Intom missierijiet kollha kemm inkom tafu, kollha tittadu rendi kont. Għallu lidkom taf. Ħafna minn ulidkom laqqas biss jafukom lilkom. Missierijiet. Ħafna minnkom laqqas biss tafu lil ulidkom. Xi 7 snin ilu tfajla imkisra ma tistax iżomm ġuvni. Problemi ma' kull wieħed li tmur torqod miegħu u ddul miegħu u titqalleb miegħu. U suppost ħobb il-Kristu. U meta kellimta fuq ir-relazzjoni tagħha mal-papà tagħha u tal-papà, tinfaqa tikbi u imkisra qudiemi. Għaliex? Għax il-papà skjaf tax-xogħol. U qatt ma poġġa bil-qiegħda jitkellem ma' din il-povra tifla. Basta tefa l-isperma u ġab tifla fid-dinja. Imma qatt ma qatta ħin mal-prinċipessa tiegħu. Bintek mhux il-flus trid. Ibnek mhux il-flus iridu lilek! Lilek! Ħin miegħek! Intom ħafna missieri taw u ħafna missieri tara fuq it-televiżjoni u fuq YouTube u Facebook kemm tridu tindmu għax qatt ma tajtuhom l-imħabba ta' missier. Qatt ma tajtuhom l-imħabba tom, attenzjoni tom. Naf li ħafna missieriet ukoll ġejjin minn background imkiser. Immissa li għandek il-Kristu biddel ir-rotta. Imbidel! Nisħajjel il-mulej jgħid bħalissa ma tridunix niġġudika lid-dinja mela nbidel. Għax kif sejjin l-affarijiet jgħid il-mulej mhumiex kif irridhom jien. U ma nidaxxaqx fihom. Mhux biss id-dinja qed tagħmel l-imbarazz u l-ħmieġ u d-dnub, inkluż ħafna fil-familja tiegħi, inkluż fil-Knisja tiegħi. Qed jiġi tollerat il-perverżjoni u l-ħmieġ.
Mbagħad triduni li jiena ma nkunx imħallef ġust. Jgħid il-mulej. Jekk ma tannaqix int il-bintek għala pedada ħajsib min jannaqilek u jirrejpja jilek. U l-lum il-ġurnata mux bis raġel issib anka mara, basta timxi skont il-feelings għax int zammejta handikappata minn dawk l-emozzjonijiet. X'inhi l-ikbar waħda mill-ikbar problemi tad-dinja? Kriżi ta' identità. Imma meta għandek it-tfal, il-papa jannaqhom, jħobbhom, japprovhom, jgħidulhom kemm jiena proud fuqek, kemm jiena kontent bik. Ma jfissirx li ma jikkoreġġihx, anzi missier. Jekk hawn xi missier jilbes id-dubletti qa' fil-lejla f'isem Ġesu Kristu. Għax il-Bibja tgħidlek missierijiet iddixxiplinaw lil-uliedkom. Ma jfissirx kisru ta' u laqqas tiddisturbaħ. Għatihom disciplin. Illum l-ikbar, waħda mill-ikbar disciplina ta' terrur ta' uliedi taf x'inhi? Bla iPad. U jibdaw jerqu id-dem. Disciplina, ġifieri żomm. Kun sot, kun raġel, rabbi spina dorsali f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. U uri is-softness ta' raġel. Ma jfissirx tkun xi sissi. Soft. Uri l-imħabba. Ikkadiljaħ il-libnek, ikkadiljaħ il-bintek. Għaliex le? Għaw xieħuk li l-għal għatijak l-kbar għatajtek, mux bintek u ibnek. Jow il-klab tal-ħamim li ma jkunem xie ħamima kbira, kbirkek minn fuq. U tamdek. Attaħin. Attaħin. Waħda mill-tfal li ġejduli, mux daddy kem ħattini flus, mux daddy, l-iktar ħaġa li nitkellmu hija, daddy, let's spend some time together. Thank God. Grazzi mulej għal-mara li għallatani, għax tamel ruxma ta' xogħol bija għandha full-time job. Umbagħad bit-tfal. U tfal tiegħi jafu jinħabbu miegħi u jinaf nħobbu magħhom u ma' ommhom. U ma jippreferu la li u laqqas li, la volja li jien aħjar, imma ma jippreferu ħadd. Enneċċajt. Fil-veru sens tal-kelma, minajri ma setgħu jiġu. U laqqas minajra ovvja. Sewwa? Imma ħanilkom xi ħaġa oħra għax insejt ngħidilkom bistadi. Il-kelma missier moħħkom hawn. Hija tfisser funtana ta' ħajja, jew dak li qed il-ħajja. Qed taraw kif toqtlhom mill-uliedkom missirijiet. Tajtuhom l-isperma, ma tajtuhomx ħajja. L-om taf x'inhi? Dik li tieħu ħsieb il-ħajja. Inti żderja minnu jitla it-zokk. U l-ħamrija dik li iż-żomm it-zokk u żerrija moistured. It-zokk u żerrija u l-ħamrija jagħmlu familja pjanta xitla soda. She's the nurturer of life. I'm the giver of life. By myself, I would have nothing to nurture. With herself, she would have nothing to nurture life. Ma jkollha xejn tin-nurture, ma nafx kif tgħidha bil-Malti. U bija biss m'għandix xejn fejn nista' nibda xi ħajja. Għalhekk ara kif ix-xitan kisser pajjiż, kisser dinja. Min għalina li żewġ mamajiet jagħmlu familja.
Le ma jagħmlux. Jekk tuħu għalik, daqshekk jiena wkoll nieħu għalik għal ħmerijiet li tgħidu. Laqqas żewġ irġiel ma jagħmlux familja. Imma mhux l-aqwa l-imħabba. Inħobb kemm inħobb il-uliedi qatt ma nista' nħobbhom bħala għax jien raġel. U marti tħobbhom kemm tħobbhom din l-uliedi u tagħmel ruxbata sagrifiċċji. Imma qatt ma tista' tagħtihom l-imħabba tiegħi ta' Gordon John Manche. Jekk hemm xi ħaġa li jiena u inti għandna nkunu lejra tad-dinja anke jekk ma jridux il-Kristu tagħna sfortunatament u mingħajru jintilfu, almenu għandhom iħarsu lejk u jgħidu dawn huma familja b'saħħithom. Dawn huma familja mbirki. Għandhom iħarsu lej River of Love u ħafna jaraw għadita. Jgħidu River of Love ma nafx imma kemm huma b'saħħithom, ma kemm jitkellmu, kemm jkunu ta' quddiem. Hekk għandu jkun. Kemm jiġġieldu għal xulxin, kemm jaqbżu għal xulxin u jkollhom u Emme. Taqbel u ma taqbilx miegħi nirringrazzja Alla jiena mbierek, Marti mbierka, ulied imbierkin u xejn id-demonju għax dak li birek Alla ma jista' jisqtu l-ebda demonju. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. What God has blessed, no one can curse in Jesus' name. Amen. Amen. Dik hija l-kelma tal-mulej. Thank you, Jesus. Aqraw il-Bibja, ulied! Missirijiet! Għax jiena nixtieq pastor, għax jiena mhux mdorri. Għal xi wħud. Dik kull mulej ma millekx il-patata wara, laqqas taf kif għandek temmel ġuwolok. Jekk m'intix imdorri jibda! Kulħadd għal kull ħaġa hemm bidu. Ħadd ma twieled bravu, kulħadd. Anke jien ar kemm jiena bravu, kelli nitgħallem. Bravu. Għadni dejjem nitgħallem. Ma niqafx nitgħallem, il-moment li tieqaf titgħallem inti tibda tmut. U takkomoda l-iskop tad-demonju. Kompli tgħallem. Ma nafx, taf kemm hawn kodba llum. Taf kemm hawn videos illum fuq YouTube kif tista' tkun parent tajjeb, kif tista' tinnerċerja lil uliedek, taf kemm hawn. Anke f'River of Love nipprovdu daw il-courses. Kif inti jkollok familja sħiħa. Għalhekk importanti li tkun parti minn xirka qaddisa. Ix-xirka l-għaqda tal-qaddisi. Għax hemmhekk ħatikber. Anke żwieġ tiegħek ħajimprovja. Għax minn flok toqgħod twerżaq in ġew id-neħ u mbagħad iwerzaq waħda l-pastor u jġibu f'postu. U inti ma tkun qed xejn tgħidlu grazzi mulej smajt it-talb tiegħi halleluja. U mbagħad jgħid kellimt il-pastor int? Le kellimt il-mulej. Għalhekk importanti. Amen? U wis probably jekk kellimni xi waħda sal-għadhom kun insej kollox, ġifieri għas kemm għandi affarijiet. ħallu li l-uliedkom ikellmukom mod liberu. ħalluhom ikellmukom liberu. Daddy, I'm facing this. Mommy, I'm saying this. It-tfal tiegħi għandhom saying. My children have a saying. They always say to me, Daddy, I don't know how, but nothing surprises you. Kollox kol ma jgħidu jgħidulhom, I'm not surprised. I'm not surprised. No, I'm never surprised actually. U għal dawk li intom il-competition naqra fuq din id-dinja, suppost m'hemm xejn jissorprendik. Allura jekk it-tfal tiġi jgħidu li xi ħaġa, mhux okay. Inkella ħangarrixhom, ma jistgħux ikellmuni lili, ma jħossuhomx komdi li jistgħu jkellmu miegħi. U jiena rrid inkun il-papa u l-akbar ħabib. Għax believe it or not, anka l-mara tagħhom xi darba da pedada mara talla. Qatt ma ħadħobbhom daqs kemm inħobbhom jiena warti. Qatt. Taf il-proverbju xejn bil-Malti hu? L-om tiq għall-ulieda.
U le fisem Kristu ħajkollhom mara li huma jħobbu, mara talla, u ħajkollhom mara li tħobb l-Alla. U jitalmu tnejn huma bħalma titgħallem jien 17 sena żwieġ jħobbu xulxin. U ħajiskopru li l-maħabba mhix sess minn filgħodu sa filgħaxija, imma sagrifiċċju minn filgħodu sa filgħaxija. Amen, brother? Amen, il-miżewġin hawn xi ħadd jaqbel miegħi? Praise God. Issa ħadtik xi xeba lilek int id-dar kif laqgħet idej. Le, it's okay. Ismawni, Ġesu għalinna jħobbna. X'kienet l-ikbar sinjal tal-imħabba tiegħu? Sagrifiċċju. Immaġina Ġesu jgħid għax inħossa. Ġesu huwa ħass imma l-imsiemer deħlin. Dik hija l-imħabba vera li inti taf li mitta li kien nifsek u għamilt sagrifiċċji li tfisser imħabba. Sagrifiċċji għaż-żwieġ tiegħek number 1, la żewwiġt. Mbagħad sagrifiċċji għall-uliedek. U s-sagrifiċċju għax pastor jiena naħdem qisni kelb. Kelb baħnan. Ja allura ma tapprezzax li naħdem le? Għax minti tagħmel xejn speċjali iktar milli jagħmel kulħadd. Issib ħin ma' uliedek dak xi ħaġa rari. Dak li ħajamel iben raġel u bint mara talla. Amen? Ħallu lill-uliedkom jaraw fikom missieru hom. Ħallu lill-uliedkom jaraw bejnietkom intom ommujetom missierhom. Jarawkom timħabbu. Ħafna minnkom tafu li ma kellkomx problemi jarawkom uliedkom targumentaw qudiemu. Tħalluhom jaraw uliedkom il-mami tanna id-dadi u tbusu fuq wiċċu u d-dadi janna il-mami u tbusa? Jew jargumentaw biss jarawkom. Halleluja. Għal dawk li jintom sew hawnhekk lokali għaw preżenti u dawk fuq televizjoni li tħallu li l-uliedkom jaraw il-perverżjonijiet, l-iskandli. Number 1 infakkarkom li intom tidu tagħtu rendu kont tal-biża' quddiem Alla għax tajtu skandli l-uliedkom. Infakkarkom xejn Ġesu aħjar jiġi marbuta ma' żramon u kut intefa' l-baħar milli tagħti skandlu lil dawn il-xkejkni. Mela, għodu attenti ħanejdilkom ċaru tont. Ma tistawx tkunu arwenin quddiem uliedkom. Ma tistawx. Ma tistawx tinħasslu fil-banju l-istess ma' uliedkom. Ma jistawx uliedkom jarawkom tagħmlu sess flimkien. Dak huwa skandlu u disturb kbir għat-tfal, jekk biex tkunu tafu, apparti li jistiden id-demonju fuq uliedek, għax għalihom hija skandlu. Daw affarijiet li ħafna minnhom huma normali llum għax issa pastor isma' wara kollox jiena xi darba daw iridu jikbru u jridu jitgħallmu. Tihom ċans jikbru u teħħajġek jalhomx is-sweetness, is-sinċerità, il-purità ta' uliedek. Don't hijack their innocence. Let them play with Barbie, Cindy or Ken or whatever. Let them play with Playmobil, like me. Għax jibu xi darba jridu jikbru. Tihom ċans jikbru, ħallihom u gawdu il-tfulithom. Anka int, tmexxija ta' Malta. X'ismu il-Ministru tal-Edukazzjoni li jrid idaħħal xirux ma tambarat ġa pajjiżna? X'ismu? Clifton Grima. Departiment tal-Edukazzjoni. Departiment tal-Ugwaljanza. It-tfal tmissuhomx fis-sem Ġesu Kristu. Apparti li dawk li huma don ta' Alla li lil-hom jidu l-missirijiet responsabbli fuqha mhux intom. Dak żgur. Apparti minn hekk tisirqux l-innoċenza ta' tfal. Nafx ħatejdu xut minnkom illum il-ġurnata kollox għandhom fil-beraħ fuq il-YouTube jistgħu jara kollox iniridu. Tija l-tfal tiegħi
ma jarawx kollox x'in iridu. Għax jiena raġel bi spina dorsali u għandi l-Alla miegħi. Issa naf li hawn irġiel li kull ma jonqoshom gażata f'ħalqhom għax forsi vera ma jafux ikunu raġel u laqqas missier, imma hemm tama li tista' tikber. U l-mulej jgħidlek anke fi ktieb tal-Bibja, fil-Bibja jgħidlek, insejt fejn eżattament jgħidlek ma jfissirx għax id-dnub tar-raġel bil-forsi li tibgħatuh l-ulied, u laqqas il-dnub tal-ulied bil-forsi li tibgħatuh il-missier. Issa jekk kien affixta, xorta rid nipprova lill-uliedi nallimhom is-sewwa. Jiena meta kont żgħir kien hemm affarijiet li xtaqt li ma għamilthomx. Illum mhux ħanejt imma la għamilthom jiena mela jagħmluhom uliedi. Le! Dak x'tip ta' skużi l-kelma Maltija bombastika ħsibiet bażwija. Jiena nitgħallem mill-ħażin li għaddejt minnu jien. Mela xibeltu jiena jagħmluh it-tfal. Min jirraġuna jek, taw mux fu pastor, jew brother, jew Gordon, daw it-tfal jikbru, tjom ċans jikbru. Hemm ħin u staġġew fil-ħajja li jikbru. Tibżax jibdew jindunaw ċertu affarijiet jinbidlu, m'hemm sa toqgħod tgħidulhom int. ċertu affarijiet u iktar mhux l-iskola. Isimgħu tħallux it-tfal, it-teachers tal-iskola jgħalmuhom il-perverżjoni. Qumu fuq tagħkom f'isem Ġesu Kristu ħudu d-dritt f'idejkom u tħallux il-pajjiżna jħajġekja lil uliedek. U lidek huma tiegħek, mhumiex tal-istat. Jgħid li jrid l-istat huma tiegħek. Issa ma jfissirx li inti ħadd abbużhom, imma fid-dmir tiegħek li tedukhom, tibżalihom, tipproteġġihom u tgħinhom ikunu mara u raġel biex jagħmlu soċjetà sana, ikollhom familja sana da bidan. Amen? Halleluja. Fil-ktieb ta' Ġożwe kapitlu 24 vers 15 taf x'jgħid il-missier? Missirijiet. Kemm minnkom taqblu ma dak li qed ngħid issa? Oli dejkom. Mela kulħadd jgħid wara din il-kelma. Ejlu saf jien u l-familja tiegħi naqdu lil-mulej. As for me and my house, we will serve Jesus Christ, the King of Kings. That we will do in Jesus' name. Amen. Hallelujah. U muħajġa ħadd jipprova jintimidani u buljani. Għax kull spiritu ta' Ġezabel kollu jmil taħt in-nar talla. In Jesus' name. Alleluja. Titrattawx il-ulidkom bħala damis, illum il-ġurnata ma tantx hawn tfal damis. U rhom li huma intelligenti. Ma jfissirx li jafu kollox għax għadhom jitalmu. Imma emnu fihom, approvawu. Amen? Missiriet u ommijiet, ħudu l-postijiet tagħkom bħala leaders fid-dar, u rruhom l-imħabba, kunu serji fuq affarijiet tal-iskrittura, fuq tas-saltna, u rruhom ħajja qaddisa. Tgħidx il-lulidek tpejjibx u inti tpejjeb fuċċu. Jiġifieri ma tistax tgħid il-lulidek biex ma jagħmilx ħaġa u inti tagħmilha qudiemu ħażin. Dik ipokrisija. Taf kemm ħadd ikkonvinċih malaj. Amen? Għalmuhom u intom imxu wkoll fil-biża' Alla. U għamel il-mulej jagħmel minn darek parti mill-ġenna fuq din l-art. Amen? Ejja nbaxxu rasna. Praise and worship team, would you please come? Ftit sekondi oħra ħan iddedikaw il-ulidna nitfall dak kollu li ħad titolbu. Imma xi minnkom qed taraw di fuq it-televiżjoni, qed taraw di fuq il-YouTube, Facebook. U inti minn tiġaw u tixtieq ukoll tiddedika lil-ulidek il-mulej. Number 1, biex it-talba tiegħek taħdem, trid tkun inti tal-mulej. Fl-iskrittura jgħidlek bl-aktar mod ċar, Alla ma jismax it-talb tal-middeb. Fil-Vanġeli qiegħda dik, mhux f'Mosè. 1. L-unika talba tal-midneb li jisma' l-mulej hija li ġej issa. It-talba biex titwieled mhix di. Min hemm il-qudiem imbagħad Alla jibda jisma' talb tiegħek. Jekk inti għadek ma twilidx mhix di, intom li qegħdin hawnhekk ġodda. Ma għandix dubju li qed jien affarijiet biex niskomodakom. Sorry, ħadd ma jħolja, minix ngħidilkom sorry.
għax hija l-Bibja, hija l-kelma qaddisa tal-Alla. Però intom li qegħdin ħanilkom xada, xi darba ħaġorrukom f'tebut f'kaxxa. Mingħajr Kristu tintilef. Mhux mingħajr reliġjon, mhux mingħajr knisja, għax il-knisja hija l-poplu. Mingħajr Kristu tintilef. U Ġesu taf xi jgħid, jekk bniedem ma jitwilidx minn ġdid, ma jistax jara u laqqas jidħol fis-saltna tal-Alla. Jekk inti titwiled minn ġdid, jekk inti tkun salvat, tindubbitek maħfura u tibda ħajja ġdida. Il-ħajja ġdida ħadgawdi minna int, żwieġek u wliedek. Arax benefiċċji kbar ħatirċievi. Għal dawk kollha li intom tixtiequ tagħtu ħajtkom in Kristu tgħid il-Ġesu jiġi f'ħajtek issa stess wliedek, hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu wliedek. Titweled minn ġdid. Ħassasik mistoqsija oħra. Jekk inti tmut illum, kun onest. Jekk inti tmut illum, inċert li nsalvat? Inċert li tmur il-ġenna? Skużani, il-purgatorju ma jeżistix. Imkien huwa msemmi fil-Bibja laqqas vers wieħed. Dak huwa kreazzjoni li ġie madwar 1400 sena wara Kristu, jekk mhux iktar. Biex għal dawk li għaxina konna naħsebu issa u mbagħad ngħaddi tal-purgatorju. Ġesu ċarajt, f'Mattew 7 jgħid it-triq tas-salvazzjoni u triq tat-telfin. M'hemm xejn in between. M'hemmx in between. Issa tista' targumenta ma' Ġesu minn filosofa xejja. Imma dik hija l-kelma tal-Alla. Għaw xi ħadd illejla kapaċi tkun umli u tgħid mulej jien għandi bżonna fil-ħajja tiegħi. Ejja f'ħajti. Jew forsi tgħid li pastor jiena xi darbek biex jiġi l-mulej f'ħajti imma ma tantx imxejt mal-mulej ta' iktar għamil li rrid jien. Għaw xi ħadd illejla li pastor jiena bżonn jagħmel rededication ta' ħajti li Ġesu. Holiday, għaw xi ħadd holiday. Holiday. Intom fuq YouTube, Facebook, televizjoni. Jekk inti del-persuna tixtieq tagħmel deċiżjoni għal Kristu għedi talba warajja sa stess. Ejt, kulħadd jitlob warajja, ejda minn qalbek, ejda minn qalbek. Ejdlu mulej qaddis. Naraf li jien għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Mingħajrek ma jiena xejn. Ġesu, aħfir id-nubieti. Għallimni nkun persuna li toġbok, tfaħrek u tadurak. Abba Messier, grazzi ta' bnik Ġesu, li mitalija fuq is-salib u li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħu salvani. Ġesu, ejja f'ħajti, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, aħsilni minn dunubieti kollha bid-dem prezzjuż tiegħek, imlini issa stess bil-Ispirtu Santu u għatini s-saħħa u l-koraġġ ħanejx għalik. Nati glorja mulej u tifħir. Grazzi li l-qajtni għandek. Grazzi tal-li salvajtni. Grazzi tal-li tajtni l-ħajta dejjem. U ħfirt li d-nubieti kollha. Millum il-qoddim irrid ngħix għalik. Amen. Għandaw kollha li intom fuq YouTube u Facebook u televizjoni u tixtieq tiddedika lil uliedek il mulej. Aħna minn ftit ieħor ħanamlu talb speċjali llejla. Imma ħani talba u jekk tagħmilha minn qalbek, iddedika lil uliedek, anke jekk mhumiex ħdejk. Anke jekk hawn xi ħadd illejla uliedek mhux ħdejk għax kibru u taf li mhumiex mal-mulej. Ejdi talba warajja minn qalbek. Idlu missi qaddis. Illum jiena bħala om jew missier. Illum li jiena tiegħek nħares lura mulej u naf li ma milx ċertu affarijiet kif suppost fajnejk. U l-lum u liedi mhumiex qed jgħixu t-triq tiegħek mulej, mhumiex qed jgħixu miegħek. Mulej qaddis bħalma ħfirt lili nitolbok ħen għall-uliedi u fissem ibnek Ġesu Missier kisser kull katina, kull ribit minn fuq uliedi. Illum bħala ġenitur, bħala om, bħala missier, nofrilek il-libni, nofrilek il-binti, nofrilek il-uliedi kollha. U nikkonsagra lill-uliedi lilek mulej. Inti taf fejn huma uliedi.
Inti taf fejn hu ibni, inti taf fejn binti, għax m'hemm xejn moħbi quddiem għajnejk. Illum nikkonsagra l dak it-tifel, nikkonsagra l dik it-tifla, nikkonsagram lilek missier. Qatt mu tard wisq biex niġi għandek. Inti l-Alla li tista' kollox. Xejn huwa impossibbli għalik. Mulej birek il din it-tifel u l-binti l-uliedi birikom. Użżhom għall-glorja tiegħek. Illum bħala ġenitur inkisser kull ħakma tal-għadu f'isem Ġesu Kristu minn fuq ħajjithom u niddikjara li jibni tista' tgħid ismu, binti tista' tgħid isma' jgħixu għall-mulej. Għax bħalma tgħid l-Iskrittura, jien u l-familja tiegħi aħna naqdu lil Ġesu Kristu, naqdu lil mulej. Mulej, dan int biss tista' tagħmlu. Għalhekk insejjaħ il-binti, insejjaħ il-libni lejk. Iftħilhom għajnejhom, radbilhom qalbhom, neħħilhom l-amat li hemm fuq ħajjithom u f'isem Ġesu Kristu ħollhom mulej. Żurhom fil-ħoll. Ibad għaddejja tiegħek fit-triqathom li huma midluka bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Berikom Abba Missier. U llum nikmanda biex kull spiritu, kull saħta u kull demonju li qed jopera madwarhom jiġi marbut, imċanfar u mneħħi minn fuq ħajjithom. Dawn huma quliet Alla li jiena għadni kif konsegrajt il-mulej u nemmen b'qalbi kollha li jiena tnara il-ġid, il-barka tal-mulej f'din il-ħajja u nara li l-uliedi jaqdu lilek Missier. Billum il-qudiem nagħti glorja u tifħir u nirringrazzjak li t-talba tiegħi smajta u t-talba tiegħi taħdem issa stess. Xitan neħħi jdejk minn fuq bini. Xitan neħħi jdejk minn fuq binti. Nissiġillhom bid-dem ta' Kristu. Dan huwa ta' Ġesu. Din binti hija ta' Ġesu. U nibgħat in-nar għaddistalla kontra kull skema tad-demonju. Fissem Ġesu ta' Nażaret. Għall-glorja tiegħek Missier. U jiena ħanejx biex nagħti xhieda u testimonjanza ta' kemm kbira it-tjubija tiegħek mulej. Amen. Alleluja. Għal dawk kollha li intom fuq YouTube, ejjew naqdu magħna kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 fil-għaxija u l-ħadd fil-10 fl-10. Il-paċi magħkom. Ġesu Kristu huwa il-mulej. Ħares lejn Ġesu. Xi darba tittintaqa' miegħu, jew bħala l-imħallef tiegħek, jew bħala l-avukat tiegħek. Narakom. God bless you. Hallelujah.